Fl-aħħar jiem sar magħruf li d-Djoċesi ta' Għawdex qasmet il-fuq minn 300,000 euro f'karità. Fis-sqarrija d-Djoċesi qalet li parti mill-ħidma tal-Uffiċċju Djakonija f'Għawdex hija fukata sabiex jippromovi istituzzjonijiet li jaħdmu ma' persuni vulnerabbli jew li jiddependu ħafna mid-donazzjonijiet għall-ħidma tagħhom. Il-Kunjawċija qalet li l-istess uffiċċju qed jara li meta jkun hemm emerġenzi internazzjonali bħal fil-każ ta' diżastri naturali, il-komunità nisranija twieġeb ġenerożità għall-għajnuna li tkun qed tintalab. Id-Djoċesi ta' Għawdex spjegat li matul is-sena l-oħra ġabret u qasmet 318,000 euro fajnuna lill-istituzzjonijiet lokali u internazzjonali. Lotjiet marru fost l-oħrajn għad-Dar tal-Providenza, għal-Hospice Malta, għal-Caritas, għall-Art Imqazza u għall-Little Sisters of the Poor. Madwar 65,000 euro oħra marru għat-Turkija u s-Sirja u l-fuq 28,000 euro marru bħala donazzjonijiet għal-Marokk u l-Libja.